Beda x-xogħol tal-bini mill-ġdid tal-pont fit-Triq il-Wied fl-Imsida, dan se jinbidel għal struttura ikbar li tista' takkomoda it-twessih li qed isir fit-triq reġjonali bħala parti mill-proġett maġġuri fuq din l-arterja ewlenija. It-tlieta bil-lejl bdiet tinqala parti mill-gverta tal-pont biex jitlestew il-pilastri li fuqhom se jitpoġġew 12 travu tal-konkos. Ġala darba jitlesta ser ikun wiesa' 23 metru u nofs. It-ħejjiet għal dan il-proġett bdew fix-xhur li għaddew fejn Infrastruttura Malta bniet l-ewwel korsija mit-tnejn li se jiżdiedu fit-triq reġjonali u kif ukoll bdiet tibni l-pedamenti u l-pilastri li fuqhom se jserraħ il-pont il-ġdid. Fi żjara li għamel il-Ministru għall-Infrastruttura Ian Burge fil-lejl ta' bejn it-3 u l-4 spjega li l-proġett tal-bini mill-ġdid tal-pont u twessieħ taż-żewġ karreġjati qed isir f'fażijiet biex ikun assigurat li l-korsiji eżistenti u l-konnessjonijiet ta' din l-arterja jibqgħu miftuħa. Il-Ministru Burge qal li daqt jinfetħu partijiet mill-korsija ġdida li diġà żdiedet fil-karreġjata lejn in-nofsinhar ta' triq reġjonali, dan filwaqt li Infrastruttura Malta bdiet tibni 6 korsija fil-karreġjata l-oħra li tagħti fid-direzzjoni opposta lejn it-tramuntana. F'din il-parti importanti tal-kurutur ewlieni fil-pajjiż għandna intervent li ilu snin jiġbed l-attenzjoni għal medja ta' inċident fil-ġimgħa li jkollna hawnhekk. 40% minnhom ikunu inċidenti serji. Għandek lewja perikoluża, għandek ovvjament anke inżul u tluħ partikolari. U b'dan l-intervent mhux biss allura ser nikbru minn 4 għal 6 korsiji, imma fuq kollox ħajkunu aktar siguri. Fil-korsiji l-ġodda fit-triq reġjonali li bejniethom iġibu l-fuq minn kilometru se titjib is-sigurtà f'numru ta' junctions li hemm matul din ir-rotta bejn in-naħa ta' fuq u n-naħa t'isfel tal-pajjiż. Dan fil-waqt li se jżidu wkoll il-kapaċità u l-effiċjenza billi se jonqos il-ħin tal-istennija għad-dħul u l-ħruġ minn din it-triq. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.